Matul il-ġurnata tal-ħamis, il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ltaqa' mal-President ta' Malta George Vella u Sinjura Vella kif ukoll mal-Arċisqof Charles Scicluna flimkien mal-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi. F'dawn iż-żewġ laqat, apparti l-iskambju tal-awguri għal dan iż-żmien ta' festi, spikka messaġġ wieħed dak li kulħadd għandu jerfa' responsabilta anke f'ċirkostanzi diffiċli biex bekk il-pajjiż ikun jista' jirritorna għan-normal. Il-President ta' Malta appella wkoll għal serenità fil-waqt li saħaq li nsab disappuntat li isem Malta twaqqa daqshekk fil-baxx fl-aħħar ġimgħat. L-Arċisqof irringrazzja lil Adrian Delija tal-kuraġġ li wera waqt li baqa' jinsisti biex il-poplu Malti jkun informat bisħieħ b'rabta ma' rapport Igrant u l-kisba li jagħmel Adrian Delija biex dan ir-rapport ma baqax biss għand dawk qrib ta' Joseph Muscat. Charles Scicluna qal li se nisimgħu b'veritajiet skomdi u li se jweġġawna fil-waqt li fakkar li hemm għajta għall-ġustizzja u biex il-verità toħroġ kollha u bisħieħ. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem dwar l-importanza li nagħtu lil minnu fil-bżonn f'dawn iż-żminijiet fil-waqt li kulħadd jieħu dan iż-żmien bħala wieħed ta' riflessjoni fil-waqt li joffra messaġġ ta' tama u kuraġġ. Jakkumpanjaw lil Adrian Delija kien hemm iż-żewġ viċi kapijiet tal-Partit Nazzjonalista David Agius u Robert Arrigo. Matul il-ġurnata tal-ħamis il-grupp parlamentari u l-eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista ukoll iltaqa' mal-President u l-Arċisqof biex iż-żewġ naħat għaddew l-awguri u l-messaġġi tagħhom għal dan iż-żmien